Lodwa it-tajba u merħba bikom, grazzi li tinaqdu madan din il-polza ta' parteċipazzjoni għadħul fl-ewwel sena sekondarja għal-bniet. Illum huwa il-ħamis 7 ta' April, skużawni, il-ħamis 7 ta' April u għanna żballa hawnhekk mela, u ma nafx hekk ħajkun fuq il-karta wkoll. Mela, kont korrett jien u l-karta hija żbaljata, ma jimpurtax, affarijiet żgħar, xejn fid-dettall. Għadna fl-imkien illum bħalissa għal il-ħin u għal 11 u xi 5 minuti, dispjaċina qed nibdew daqsxejn tard. Nagħtu bidu għal dina il-polza, il-programm tagħna ta' dina l-laqgħa tagħna magħkom dolodu li qed nagħmlu mill-Wi Media hija maqsuma f'diversi partijiet, l-ewwel billi nitolbu ftit flimkien, mbagħad għandna ftit polot żgħar għal dawk li applikaw bil-kriterju tal-aħwa u tal-impjegati, u mbagħad ngħaddu għal polza prinċipali ta' parteċipazzjoni għadħul fl-ewwel sena sekondarja għal bniet. Qabel ma ntellaw il-polot nagħmel introduzzjoni ta' kif ġew okkupati xi postijiet u kemm baqa' postijiet, nispjegalkom kollox aktar il-qudiem. Nibdew billi nitolbu ftit flimkien, fl-isem tal-Missier u tal-Ben tal-Ispiritu Santu. Amen. Qegħdin propju fil-ġimgħa tal-Għid, nirringrazzjaw il-Mulej li oġbu hekk mhux biss ibatu u jmut għalina manka jqum mal-ħajja ta' dejjem u jagħtina joffrilna din il-ħajja ta' dejjem għalina il-kol kemm aħna. Għalhekk aħna wkoll f'dan il-festa, din il-ġimgħa ta' festa tal-Għid, għax il-ġimgħa kollha hija prattikament hija l-festa tal-Għid, nirringrazzjaw il-Mulej tal-imħabba kbira għalina. Nixtiequ wkoll nitolbu lil Sitna Marija wkoll li akkumpanjat lil Ġesu fil-mumenti kollha ta' ħajtu, anka fil-mument meta waqam mill-mewt u der lill-Apostli. Nixtiequ nitolbuha għal dawn il-tfal tagħkom li llum qegħdin jikbru saru teenagers, nawgurawlhom li jkomplu bil-formazzjoni tagħhom li jirċievu mid-dar minn għandkom il-ġenituri, mill-edukaturi tagħhom mill-iskejjel, anka minn għand sħabhom u minn għand nies oħra li jiltaqgħu magħhom. Nitolbu wkoll għalikom il-ġenituri u anka l-edukaturi tagħhom. Nitolbu Sitna Marija flimkien, Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-Mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlab għalina b'tinbik, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sitna Marija itlab għalina, fl-isem tal-Missier u tal-Ben tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela, għandna xi skejjel, anzi l-maġġoranza tal-iskejjel tal-bniet barra li huma skejjel sekondarji huma wkoll skejjel primarji. Dan ifisser li l-postijiet li għandhom fis-sekondarji ħajimtlew bit-tfal li ġejjin mill-iskejjel primarji tagħhom. Tajjeb, konna tfal fil-6 sena u mbagħad jgħaddu għas-7 sena jew kif konna ngħidu qabel il-Form 1. Għalhekk ħafna drabi ma jkollniex postijiet vojta jekk ikun hemm xi applikanti bil-kriterju tal-aħwa jew tal-impjegati li jistgħu jidħlu fihom. Aħna dawn poġġuhom fuq quddiem skont il-ġerarkija tal-kriterji npoġġuhom fuq quddiem fuq il-waiting list u jekk ikun hemm tfal li huma bl-istess kriterju ntellgħu polza bejniethom. U dak huwa li se nagħmlu propju bħalissa. L-ewwel ħaġa nixtieq għandna l-ewwel grupp ta' 3 applikanti bil-kriterju tal-aħwa li ta' għal-St. Dorothy ħaż-Żebbuġ li ntellaw il-polza bejnietom biex hekk inkunu nafu minn jekk għalli jista' jkun jinqala post, pereżempju fl-iskola ta' St. Dorothy ħaż-Żebbuġ jinqala post, mill-ewwel flok noqogħdu nagħmlu polza dakinhar, il-polza tkun diġà saret u saret ukoll b'mod trasparenti hawnhekk skont daw il-mezzi li għandna. Nkunu nafu minn ġie l-ewwel it-tieni u t-tielet u jekk inħoloq post vojt nċemplu ovvjament lil min ikun fl-ewwel post. Ħantellaw din il-polza ċkejkna. Ħajkonna polza oħra għal żewġ applikanti għal St. Francis ġewwa ta' Sliema u mbagħad għandna żewġ applikazzjonijiet, waħda għal St. Joseph Bla tal-Bajda, mbagħad għandna oħra għal St. Joseph Bla tal-Bajda, però t-tieni waħda bil-kriterju tal-aħwa u t-tieni waħda
kriterju ta' transfer minn skola ta' St. Joseph għal skola oħra ta' St. Joseph. Nara li l-polza hija lesta. Nista' nibda mela l-ewwel waħda għal St. Dorothy Zebbuċ hija M1654 Borg Vella Giulia li għandu oħta wkoll għal Form 1. M1655 Borg Vella Eliza li għandha oħta għal Form 1. U t-tielet polza M1636 Kristauro Kar Maja. Ekku dik kienet l-ewwel polza għal 3 tfal għal St. Dorothy Zebbuċ, issa ngħaddu għal polza għal St. Francis ta' Sliema. Għandna żewġ applikazzjonijiet tal-aħwa ħanta l-ewwel polza bejniethom. U warahom għandna kemm ninfurmawkom l-applikazzjonijiet bil-kriterju tal-aħwa għal St. Joseph Blat tal-Bajda u għall-istess skola ta' St. Joseph n-applikazzjoni bil-kriterju ta' transfer. Mela l-ewwel waħda għal St. Francis Sliema M1528 Borg Sammut Emanuela Klara. U t-tieni waħda M5942 Zerefa Amy li għandha huwa għal Year 1. Issa nista' naqra. Għanna l-oħrajn, yes. Le, ta' singles. Ma importanx. Għandek oħra suppost. Mela. Applikanta bil-kriterju tal-aħwa għal St. Joseph Blata hija M1573 Parnis Nina. U applikanta li talbet transfer għal St. Joseph Blata hija M2240 Greg Johnson Leona. Nerġgħu naqraw ir-riżultat ta' dawn il-polot xkejknin li kellna. L-ewwel waħda bejn applikazzjonijiet għal St. Dorothy Zebbuċ. Fl-ewwel post għandna lil Borg Vella Giulia bin-numru M1654. Fit-tieni post għandna lil Eliza Borg Vella bin-numru M1655. Fit-tielet post għandna lil Maja Kar Kristauro bin-numru M1636. Għal St. Francis ta' Sliema fl-ewwel post għandna lil Emanuela Klara Borg Samud bin-numru M1528. Fit-tieni post għandna lil Amy Zerafa bin-numru M154942. Mbagħad għal St. Joseph Blat tal-Bajda bil-kriterju tal-aħwa għandna lil Nina Parnis bin-numru M1573. U fl-ewwel post għal l-istess għal St. Joseph Blat tal-Bajda bil-kriterju ta' transfer għandna lil Leona Greg Johnson bin-numru M2240. Dawk kienu l-polots iż-żgħar, issa ngħaddu għall-introduzzjoni għall-polza l-kbira. L-informazzjoni li se ngħidilkom issa ħafna minnha diġà pubblikajnija f'Jannar qabel ma intom għamiltu l-applikazzjoni tagħna meta tajnikom rendikont tal-applikanti tal-ewwel kriterju. Prinċipalment il-kriterju tal-ewwel kriterju l-applikanti jkunu tal-tfal tal-aħwa tal-impjegati u anka minn xi skola bla kontinwità. Għalhekk issa nerġa' nirrepeti dak, kellna xi żviluppi ovvjament minn Jannar sal-lum, allura hawnhekk ikolkom iktar informazzjoni aġġornata tajjeb. Ħanaddu ninformakom mela nagħtikom dan ir-rendikont tal-postijiet li diġà ġew jew okkupati bil-kriterju tal-aħwa jew tal-impjegati, jew l-postijiet li qegħdin nerfgħuhom għal dawk li huma bil-kriterju ta' skola bla kontinwità jew bil-kriterju ta' impjegati fi skola oħra tajjeb. Dawn tal-aħħar jieħdu sehem fil-polza ta' l-għażla ma' dawk li ħajtilgħu illum u li jkunu fuq quddiem. Mela, bil-kriterju ta' djar ta' ta' tfal minn djar tal-Knisja kellna applikazzjoni waħda. Applikazzjonijiet tal-impjegati kellna applikazzjoni waħda wkoll. Applikazzjonijiet tal-aħwa kellna 12. Applikazzjonijiet tal-aħwa u li se jkomplu wkoll bit-tielet kriterju ġifri ħedu sehem ukoll f'din il-polza għandna 5. Mbagħad għandna wkoll wieħed applikazzjoni waħda ta' xi ħadd li applika kemm bil-kriterju tal-aħwa u anke x'qiegħed fil-skola bla kontinwità.
Għandna wkoll ta' it-tfal ta' skola bla kontinwità, għandna 18 u għandna 4 applikazzjonijiet ta' tfal li xi ħadd mill-ġenituri tagħhom qiegħed jaħdem allura prattikament fi skola tas-subien u ovvjament it-tfal tiegħu bniet ma jistgħux jew tagħha ma jistgħux imorru fl-istess skola fejn tgħallem jew jgħallem il-missier jew l-om tajjeb u għandna 4 applikazzjonijiet minn dawn. Mela, it-total ta' dawn l-applikazzjonijiet kollha huwa ta' 42 applikazzjoni. Fost l-applikanti bi kriterju bl-applikazzjonijiet oħra, sa' applikanti oħra daw li applikajtu issa minn jannar l-hawnhekk għandna 7 li huma aħwa tewmin. Tajjeb, għandna 7 aħwa tewmin. F'dan il-każ aħna nirriservaw post għal kull aħwa tewmi fil-każ li xi ħadd minnhom jiġi quddiem u ieħor jiġi wara ma jkunx minn ta' quddiem allura ma jkunx jista' jidħol, però peress li għandhom mbagħad japplika l-kriterju tal-aħwa l-ewwel waħda f'dan il-każ iddaħħal lill-oħta magħha tajjeb. Allura peress li kellna 7 minn dawn l-aħwa tewmin, irid nirriservaw 7 postijiet għalihom ukoll. Għalhekk il-postijiet kollox li ħan irriservaw jew li ġew okkupati jitla' għal tatwal ta' 49, kważi 50 post. Tajjeb, fil-regolamenti konna pubblikajna li għandna 78 post, 78 places. Kenna post li kien għal social case u issa nbidel għal mainstream. Għalhekk il-postijiet minn 78 żdiedu għal 79, żdidna post wieħed. Meta naqsu id-49 post li diġà ġew jew okkupati jew qed nirriservaw għal dawk li ħejdu sehem fil-polza ta' l-għażla, meta naqsu dawk id-49 mid-79 ifisser li baqgħanna 30 post. Fil-din il-polza illum se jieħdu sem 168, 168. U l-ewwel 30 minnhom mbagħad jgħaddu għat-tieni polza, għall-polza tal-għażla tajjeb. Dawn tal-polza tal-għażla daw 30 imbagħad jitħalltu ma' dawk ta' skola bla kontinwità, ma' dawk ta' tfal li għandhom il-ġenituri jaħdmu fi skola oħra fejn ma jistgħux jattendu tfal tagħhom, jitħalltu kollha f'dik il-polza tal-għażla u skont ir-riżultat ta' dik il-polza tal-għażla fil-28 ta' April mbagħad jagħmlu l-għażla tagħhom tajjeb. Issa nagħtu bidu mela għal dina il-polza tal-għażla u mbagħad inkomplu nispjegaw fit-tmiem ta' dina il-trasmissjoni. Infakkar li dina l-informazzjoni kollha wkoll tinsab fir-regolamenti ta' dħul u nerġgħu nippubblikawha meta nippubblikaw ir-riżultati ta' din il-polza għada fuq il-website tal-Knisja fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja. Mela ħnibdew l-ewwel polza. M5904 Timea Vale Tonna. Tonna Timea Vale M5904. M3838 Lauren Mikallef. Mikallef Lauren M3838. M3926 Diana Camilleri. Camilleri Diana M3926. M5990 Mariella Nuoco. Nuoco Mariella M5990 għandha oħta qed tapplika għal Form 1. M4968 Chloe Caruana Stanier. Caruana Stanier Chloe M4968. M3119 Asia Montezi. Montezi Asia M3119. M5700 Luisa Abela. Abela Luisa M5700. M3165 Maya Shiberras. Shiberras Maya M3165. M5603 Silvia Bova. Bova Silvia M5603 għandha oħta qed tapplika għal Form 1. M4291 Kayli N Mikallef. Mikallef Kayli N M4291. M5203 Catalea De Bono Refalo.
Debono Refalo Katalea M5203 għandha oħta qed tapplika għal Kinder 1. M5994 Ira Sherry, Sherry Ira M5994. Hekk tellajna l-ewwel 12 il-polza u issa ħanerġgħu naqraw dawn it-12 li għadna kif tellajna. Ekku, fl-ewwel post għandna lil Timea Vejl Tonna bin-numru M5904, fit-tieni post lil Loren Mikallef M3838, fit-tielet post Diana Camilleri M3926, fil-raba post għanna lil Mariella Nwoko bin-numru 5990, fil-ħames post għanna lil Chloe Caruana Stenjer bin-numru M4968, fil-numru 6 għanna lil Aisha Montezi bin-numru M3119, fil-seba post għanna lil Luisa Abela bin-numru M5700, fil-numru 8 għanna lil Maja Xiberrans bin-numru M3165, fil-numru 9 għanna lil Silvia Bova bin-numru M5603, fil-numru 10 għanna lil Kayli N. Mikallef bin-numru M4291, fil-numru 11 għanna lil Katalea Debono Refalo bin-numru 5203, fil-numru 12 għanna l-Ira Sherry bin-numru 5994. Nkomplu bit-tluħ tal-polza. Komplu l-polza li jmiss hija M4457 Emma K. Attard. Attard Emma K. M4457. M5897 Amy Grek, Grek Amy M5897 qed tapplika oħta wkoll fil-year 1. M5670 Ilenia Buġeja, Buġeja Ilenia M5670. M3472 Emma Ċefaj, Ċefaj Emma M3472. M5192 Mikari Spiteri, Spiteri Mikari M5192. M1655 Eliza Borġvella, Borġvella Eliza M1655 għandha oħta qed tapplika għal Form 1. M3062 Mirjana Gallia Baldacchino, Gallia Baldacchino Mirjana M3062. M5732 Ilana Gallia Seguna, Gallia Seguna Ilana M5732. M4602 Chanel Sant Aġus, Sant Aġus Chanel M4602 għandha oħta qed tapplika għal year 1. M4071 Khadija Attard, Attard Khadija M4071. M4203 Eliza Tabone, Tabona Eliza M4203. M4079 Giulia Vella, Vella Giulia M4079. Ek tellajna 12 il-polza oħra u issa ħanerġgħu naqraw daw l-aħħar 12 li tellajna. Inkomplu fit-13 il-post għandna lil Emma K. Attard M4457. 14 il-post Amy Grek għandna lil M5897. Fil-15 il-post għandna lil Ilenia Buġeja bin-numru 5670. Fil-16 il-post għandna lil Emma Ċefaj bin-numru M3472. Fil-17 il-post għandna lil Mikaeli Spiteri M5192. Fil-18 il-post għandna lil Eliza Borġvella bin-numru M1655. Fil-19 il-post għandna lil Mirjana Gallia Baldacchino bin-numru M3062. Fl-20 post Ilana Gallia Seguna
bin-numru M5732. Fil-21 post għandna lil Chanel Sant Aġuż bin-numru M4602. Fit-22 post għandna lil Kadisha Attard bin-numru M4071. Fit-23 post għandna lil Eliza Tabone bin-numru M4203. Fl-24 post għandna lil Giulia Vella bin-numru M4079. Nkomplu bitluħ tal-polza. Il-numru li jmiss fil-polza huwa dak ta' M5343 Taja Harmer Gawci. Harmer Gawci Taja M5343. M5812 Xenaya Xiberras. Xiberras Xenaya M5812. M1654 Giulia Borg Villa. Borg Villa Giulia M1654 għandoħta tapplika għal form 1 ukoll. M5475 Faith Zammit. Zammit Faith M5475 għandha ħuat japplika għal year 1. M5739 Caitlin Mallija. Mallija Caitlin M5739. M5630 Rakela Vella. Vella Rakela M5630. M5145 Sabin Elafi Meli. Elafi Meli Sabin M5145 għandu ħtet tapplika għal form 1 u ħuat japplika għal form 1 ukoll. M4724 Ember Rizzo. Rizzo Ember M4724. M5651 Anna Patch. Patch Anna M5651 huwa qed japplika għal year 1. M2141 Rakela Fenek. Fenek Rakela M2141. M3930 Kaylin Borch. Borch Kaylin M3930. M5106 Amy Kurmi. Kurmi Amy M5106. Ek tellajna 12 il-polza oħra. Taja Harmer Gawci bin-numru M5343. Fis-26 post għandna li Xanaya Xiberras bin-numru M5812. Fis-27 post għandna lil Giulia Borg Vella bin-numru M1654. Fit-28 post għandna lil Fejt Zammid bin-numru M5475. Fit-29 post għandna lil Caitlin Mallija bin-numru 5739. Fit-30 post għandna lil Rakela Vella bin-numru 5630. Fil-31 post għandna lil Sabin Lafa Meli bin-numru M5145. Fit-32 post għandna lil Ember Rizzo bin-numru M4724. Fit-33 post għandna lil Anna Patch bin-numru M5651. Fil-34 post għandna lil Rakela Fenek bin-numru M2140. Fil-35 post għandna lil Kaylin Borg bin-numru M3930. Fil-36 post għandna lil Amy Kurmi bin-numru 5106. Komplu bil-polza, il-numru li jmiss huwa ta' M4255 Elizia Cini. Cini Elizia M4255. M3757 Zenaya Mifsud. Mifsud Zenaya M3757. M5401 Zendaya Ridley. Ridley Zendaya M5401. M4746 Kimora Borg. Borg Kimora M4746.
M5493 Kiona Manjon, Manjon Kiona M5493. M4544 Jade Ajuz, Ajuz Jade M4544. M6011 Shazaya Guzman, Guzman Shazaya M6011. M5141 Yasmin Elafi Meli, Elafi Meli Yasmin M5141 għandu ħtet tapplika l-Form 1 u ħuet japplika l-Form 1. M5476 Daniela Inkorvajja Daniela M5476 għandu ħtet tapplika l-Kinder 2. M3003 Emma Portelli, Portelli Emma M3003. M5317 Eleni Inkorvajja Sherry, Inkorvajja Sherry Eleni M5317. M1636 Maja Kristauro Kar, Kristauro Kar Maja M1636. Ek tellajna 12 il-polza oħra u issa nerġgħu naqraw daw l-aħħar 12 li tellajna. Fis-37 post għandna lil Elisa Ċini bin-numru M4255. Fit-38 post għandna lil Zenaja Mifsud bin-numru M3757. Fit-39 post għandna lil Zendaya Ridley bin-numru 5401. Fin-numru 40 għandna lil Kimora Borġ bin-numru M4746. Fil-41 post għandna lil Kejona Manjon bin-numru M5493. Fil-42 post għandna lil Jade Aduz bin-numru M4544. Fil-43 post għandna lil Shazaya Guzman bin-numru M6011. Fil-44 post għandna lil Jasmine Elafi Meli bin-numru M5141. Fil-45 post għandna lil Daniela Inkorvajja bin-numru 5476. Fil-numru 46 għandna lil Emma Portelli bin-numru 30 Emma Portelli. Fil-47 post għandna lil Eleni Inkorvajja Sherry bin-numru 5317. Fit-48 post għandna lil Maja Kristauro Kar bin-numru M1636. Nkomplu bit-tluħ tal-polza. Numru tal-polza li jmiss huwa M5105 Martina Xikluna. Xikluna Martina M5105. M4982 Sophie Grek, Grek Sophie M4982. M4611 Victoria Mallia, Mallia Victoria M4611. M5144 Eliza Cefaj, Cefaj Eliza M5144. M5539 Katrina Maria Borg, Borg Katrina Maria M5539. M5912 Ember Camilleri Farrugia, Camilleri Farrugia Ember M5912. M5278 Raiza Mifsud, Mifsud Raiza M5278. M3644 Julie Marie Borg Coppini, Borg Coppini Julie Marie M3644. M3298 Martha Borg Saidon, Borg Saidon Martha M3298. M4519 Kim De Bono, De Bono Kim M4519. M4546 Teja Patch, Patch Teja M4546 għanda oħta qed tapplika għal Form 1. M4766 Salome Cilja, Cilja Salome
M4766. Ek tellajna 12 il-polza oħra u ħanerġaw naqraw dawn l-aħħar polozz li tellajna. Fid-49 post għanna lil Martina Xikluna bin-numru M5105. Fin-numru 50 għanna lil Sophie Greg bin-numru M4982. Fil-51 post għanna lil Victoria Mallija bin-numru M4611. Fin-numru 52 għanna lil Eliza Ċefaj bin-numru 5144. Fit-53 post għanna lil Katrina Marija Borġ bin-numru 5539. Fin-numru 54 post għanna lil Ember Camilleri Farrugia bin-numru 5912. Fil-55 post għanna lil Raiza Mifsud bin-numru M5278. Fil-56 post għanna lil Julie Marie Borġ Koppini bin-numru M3644. Fil-57 post għanna lil Marta Borġ Sajdon bin-numru M3298. Fil-58 post għanna lil Kim Debono bin-numru M4519. Fil-59 post għanna lil Tea Paċ bin-numru M4546. U fil-60 post għanna lil Salome Cilia bin-numru M466. Komplu bil-polza, il-numru li jmiss huwa M5134 Alicia Karwana Kakija. Karwana Kakija Alicia M5134. M4399 Katrina Xkembri. Xkembri Katrina M4399. M5742 Julien Karabot. Karabot Julien M4742. 5742, skużawni. M4116 Ella Mifsud Fardel. Mifsud Fardel Ella M4116. M5829 Michela Farrugia. Farrugia Michela M5829. M5870 Cowain Karwana. Karwana Cowain M5870. M4753 Jada Greg Borch. Greg Borch Jada M4753. M5153 Krista Cortez. Cortez Krista M5153. M3110 Jade Zamit. Zamit Jade M3110. M3465 Dashanya Manjon. Manjon Dashanya M3465. M3405 Azalea Ajus. Ajus Azalea M3405. M5295 Jade Karwana Arena. Karwana Arena Jade M5295. Ek tellajna 12 il-polza oħra, nerġaw naddu biex naqraw daw l-aħħar 12. Fil-61 post għanna lil Alicia Karwana Kakija M5534. Li għanzi 5134. Fit-62 post għanna lil Katrina Xkembri 4399. Fit-63 post għanna lil Julien Karabot M5742. Fil-64 post għanna lil Ella Mifsud Fardel M4116. Fil-65 post għanna lil Michela Farrugia bin-numru M5829. Fil-66 post għanna lil Kowain Karwana bin-numru M5870. Fil-67 post għanna lil Ġada Greg Borġ bin-numru M4753. Fil-68 post għanna lil Krista Cortez bin-numru M5153. Fil-69 post għanna lil Jade Zamit bin-numru M3110. Fil-70 post għanna lil Dashanya
Manġon bin-numru M3465 fil-71 post Azzalea Aġus M3405 fil-72 post għanna l-ġejt Karwana Arena bin-numru M5295. Komplu bil-polza, il-numru li mis huwa ta' M5533, Desveja de Battista, de Battista Desveja M5533. M3977, Chloe Zara, Zara Chloe M3977. M5845, Fung Hi Dang, Ki Dang Fung M5845. M5711, Monique Monica Vella, Vella Monique Monica M5711. M3210, Amy Troya, Troya Amy M3210. M5457, Raiza Falzon, Falzon Raiza M5457. M5776, Dominique Bayada, Bayada Dominique M5776. M5119, Mikaya Buttigieg, Buttigieg Mikaya M5119. M1264, Emma Merci Abons, Merci Abons Emma M1264, għanda ħuwet japplika fil-Form 1. M5634, Victoria Borg, Borg Victoria M5634. M3170, Ilenia Molestagno, Molestagno Ilenia M3170. M5219, Laura N. Borg, Borg Laura N. M5219 għanda oħta tapplika fil-Year 4. Ek tellajna 12 il-polza oħra, nafti tiħor nerġaw naqraw daw l-axħar 12 li tellajna. Fit-73 post għanna l-Desvea de Battista bin-numru M5533, fl-74 post għanna l-Chloe Zara bin-numru M3977. Fil-75 post għanna l-Fonky Dang bin-numru 5845. Fil-76 post għanna l-Monique Monica Vella bin-numru M5711. Fil-77 post għanna l-Mejmi Troja M3210. 78 post għanna l-Raiza Falzon bin-numru M5457. Fil-79 post għanna l-Dominique Bayada bin-numru 5776. Fil-80 post għanna l-Mikaya Buttigieg bin-numru 5119. Fil-81 post għanna l-Emma Merci Abons bin-numru M1264. Fil-82 post għanna l-Victoria Borg bin-numru M5634. Fit-83 post għanna l-Ilenia Molestagno bin-numru M3170. U fl-84 post għanna l-Laura N. Borg bin-numru M5219. Komplu bil-polza, n-numru li jmiss u dak ta' M2251. Nicole Zammit, Zammit Nicole M2251. M1194, Luana Patricia Tavares Semedo. Tavares Semedo, Luana Patricia, M1194. M5070, Carla Filetti. Filetti Carla, M5070. M5837, Larissa De Bono. De Bono Larissa, M5837. M1528, Emanuela Clara Borg Sammut. Borg Sammut, Emanuela Clara, M1528.
M4412 Jasmin Bonnici, Bonnici Jasmin M4412. M4092 Lena Pavia, Pavia Lena M4092. M5562 Alaya Kalleja, Kalleja Alaya M5562. M3461 Leja Zara Kutayar, Zara Kutayar Leja M3461. M3389 Amy Marie Matthews, Matthews Amy Marie M3389. M4549 Jana Paċ, Paċ Jana M4549 għandha oħta qed tapplika għal Form 1. M5210 Emma Vera Apap, Apap Emma Vera M5210. Ek tellajna 12 polza oħra u ħanarġaw naqraw daw l-aħħar 12 li tellajna. Fil-85 post għanna l-Nicole Zammid bin-numru M2251. Fil-86 post għanna l-Luana Patricia Tavares Semedo M1194. Fil-87 post għanna l-Karla Filletti bin-numru M5070. Fil-88 post għanna l-Larissa De Bono bin-numru 5837. Fil-89 post għanna l-Emanuela Clara Borch Sammut M1528. Fil-90 post għanna l-Jasmine Bonnici bin-numru M4412. Fil-91 post għanna l-Lena Pavia bin-numru M4092. Fil-92 post għanna l-Alaja Kalleja bin-numru M5562. Fil-93 post għanna l-Leja Zara Kutajja bin-numru M3461. Fil-94 post għanna l-Amy Marie Matthews bin-numru M3389. Fil-95 post għanna l-Jana Paċ bin-numru M4549. Fil-96 post għanna l-Ema Vera Apa bin-numru M5210. Komplu l-polza, il-numru li jmiss huwa dak ta' M5374 Kristina Aġus. Aġus Kristina M5374. M5685 Julia Grek, Grek Julia M5685 għandha huwa japplika għal Year 1. M5043 Miley Scalpello, Scalpello Miley M5043 għandha huwa qed japplika fil-Year 1. M4474 Sharon Zammit, Zammit Sharon M4474. M3346 Chloe Kane, Kane Chloe M3346. M4023 Carla Cassar Camilleri, Cassar Camilleri Carla M4023. M5437 Celine Montalto, Montalto Celine M5437. M5954 Rachele Caruana, Caruana Rachele M5954. M5942 Amy Zerafa, Zerafa Amy M5942 għandha huwa japplika għal Year 1. M5606 Caitlin Grima, Grima Caitlin M5606. M4580 Ella Gatt, Gatt Ella M4580. M5934 Indiana Xemxija Wallis, Wallis Indiana Xemxija M5934. Ek tellajna 12 polza oħra u ħanerġaw naqraw dawn l-aħħar 12 li tellajna. Fil-97 post għanna l-Kristina Aġuż bin-numru M5374.
fil-98 post għanna lil-Julia Grek bin-numru 5685. Fil-99 post għanna lil-Miley Scalpello bin-numru 5043. Fil-100 post għanna lil-Sharon Zammid bin-numru M4474. Fil-101 post għanna lil-Chloe Kane bin-numru M3346. Fil-102 post għanna lil-Karla Kassar Camilleri bin-numru M4023. Fil-post 103 għanna lil-Selin Montalto bin-numru M5437. Fil-post 104 għanna lil-Rakele Karwana bin-numru M5954. Fil-post 105 għanna lil-Amy Zerafa bin-numru 5942. Fil-post 106 għanna lil-Kaitlin Grima bin-numru M5606. Fil-107 għanna lil-Ela Gat bin-numru 4580. Fil-108 post għanna lil-Indiana Xemxija Wallis bin-numru M5934. Il-numru li jmiss huwa dak M4863. Zajewda Xkembri Zara. Xkembri Zara Zajewda M4863. M5838 Jade Sant. Sant Jade M5838. M5735 Anna Marie Mifsud. Mifsud Anna Marie M5735. M3509 Jonel Chenyika. Chenyika Jonel M3509. M2240 Leona Greg Johnson. Greg Johnson Leona M2240. M5991 Ella Marie Nwoko. Nwoko Ella Marie M5991 għandha oħta qed tapplika għal Form 1 ukoll. M3897 Savi Basant. Basant Savi M3897. M4405 Julia Farrugia. Farrugia Julia M4405. M4722 Ella Ketkuti. Ketkuti Ella M4722. M4789 Michela N. Spiteri. Spitera Michela N. M4789. M5014 Sofia Cianciaruso. Cianciaruso Sofia M5014. M5376 Jael Tabone. Tabone Jael M5376. Ek tellajna 12 polza oħra u nerġaw naqraw daw l-aħħar 12 li tellajna. Fil-109 post għanna lil-Zajowda Xkembri Zara bin-numru M4863. Fil-post 110 għanna lil-Jade Sand bin-numru M5838. Fil-post 111 għanna lil-Anna Marie Mifsud bin-numru M5735. Fil-post 112 għanna lil-Jonel Ċenjaka bin-numru M3509. Fil-post 113 għanna lil-Leona Grek Johnson bin-numru M2240. Fil-post 114 għanna lil-Ella Marie Inwoko bin-numru 5991. Fil-115 il-post għanna lil-Savi Basant bin-numru M3897. Fil-post 116 għanna lil-Julia Farrugia bin-numru M4405. Fil-post 117 għanna lil-Ella Ketkuti bin-numru M4722. Fil-post 118 għanna lil-Michela N. Spiteri bin-numru M4789.
fil-post 119 għanna lil-Sofija Ċaruso M5014 u fil-120 post għanna lil-Ġael Tabone bil-numru M5376. Nkomplu l-polza, numru li jmiss huwa M1163, Martina Tonna. Tonna Martina M1163. M3517, Solange Farrugia. Farrugia Solange M3517. M5400, Rachela De Bono. De Bono Rachela M5400. M5787, Beatrice Gatt. Gatt Beatrice M5787. M5414, Erika Mordi Xiberras. Mordi Xiberras Erika M5414. M3523, Eliza Cini Caruana. Cini Caruana Eliza M3523. M4708, Elsie Maria Zoppardi. Zoppardi Elsie Marie M4708. M6037, Ebi Bartolo. Bartolo Ebi M6037. M5689, Lilian Vassallo. Vassallo Lilian M5689. M4263, Chanel Rose Carabot. Carabot Chanel Rose M4263. M4773, Anielika Mejla. Mejla Anielika M4773. M5958, Adele Chenise Borg. Borg Adele Chenise M5958. Ek tellajna 12 polza oħra, u ħnerġaw naqraw daw l-aħħar 12 li tellajna. Fil-121 post għanna lil-Martina Tonna bil-numru M1163. Fil-122 post għanna lil-Solange Farrugia bil-numru M3517. Fil-post 123 Rachela De Bono 5400. 124 post għanna lil-Beatrice Gatt bil-numru M5787. Fil-post 125 għanna lil-Erika Mordi Xiberras bil-numru M5414. Fil-126 post għanna lil-Eliza Cini Caruana bil-numru M3523. Fil-127 post għanna lil-Elsie Marie Zoppardi bil-numru M4708. Fil-128 post għanna lil-Ebi Bartolo bil-numru M6037. Fil-129 post għanna lil-Lilian Vassallo bil-numru M5689. Fil-130 post għanna lil-Chanel Rose Carabot bil-numru M4263. Fil-post 131 għanna lil-Angelica Mejla bil-numru M4773. U fil-132 post għanna lil-Adele Chenise Borg bil-numru M5958. Nkomplu bil-polza, il-numru li jmiss M4947, Giulia Bajada. Bajada Giulia M4947. M5647, Emily Magro. Magro Emily M5647 għanda aħħuwa qed japplika l-Year 1. M5564, Zeleja Camilleri. Camilleri Zeleja M5564. M4834, Raquel De Guara. De Guara Raquel M4834. M5821, Whitney Chinenye Anyanwu.
Chinenye Anyan Whitney, M5821. M3888, Diva Samut, Samut Diva, M3888. M5383, Emily Galia, Galia Emily, M5383. M5101, Kelsey Buhajar, Buhajar Kelsey, M5101. M5336, Michaela Kutayar, Kutayar Michaela, M5336. M3704, Victoria Kamenzuli, Kamenzuli Victoria, M3704. M5722, Ella Marie Galia, Galia Ella Marie, M5722. M3225, Elisa Joy Delic, Delic Elisa Joy, M225. Ek tellajna 12 il-polza oħra, ħanerġaw naqraw daw l-aħħar 12 li tellajna. Fil-133 post għanna lil-Ġulja Bajjada bin-numru M4947. Fil-134 post għanna lil-Emily Magro bin-numru M5647. Fil-135 post għanna lil-Zelea Camilleri bin-numru 5564. Fil-136 post għanna lil-Raquel Degwara bin-numru M4834. Fil-137 post għanna lil-Whitney Chinayan Anwawu M5821. Fil-138 post għanna lil-Deva Samud bin-numru M3888. Fil-post 139 għanna lil-Emily Galia bin-numru M5383. Fil-140 post għanna lil-Kelsey Buhajar bin-numru M5101. Fil-numru 141 għanna lil-Michaela Kutayjar bin-numru 5336. Fil-post 142 għanna lil-Victoria Kamenzuli bin-numru M3704. Fil-numru 143 għanna lil-Ella Marie Galia bin-numru M5722. Fil-144 post għanna lil-Elisa Joy Delic bin-numru M3252. Komplu bil-polza, numru M2171, Pearl Baldacchino. Baldacchino Pearl M2171. M4649, Gaia Lucinda Sammut. Sammut Gaia Lucinda, M4649. M4415, Laila Ketkuti. Ketkuti Laila, M4415. M1085, Adele Grek. Grek Adele, M1085. M4735, Thea Walker Stivala. Walker Stivala Thea, M4735. M3118, Kira Farrugia. Farrugia Kira, M3118. M5093, Selina Sophie Magri Bugeja. Magri Bugeja Selina Sophie, M5093. M5814, Rania Buwain. Buwain Rania, M5814. M5523, Maya De Battista. De Battista Maya, M5523. Għanda huwa qed japplika għal Form 1. M5610, Ilaria Bova. Bova Ilaria, M5610. Għandoħta qed tapplika għal Form 1. M5248, Lea Bayo. Bayo Lea, M5248. M5681,
Odrien Bedzina, Bedzina Odrien M5681. Ek tellajna 12 il-polza oħra u nerġgħu naqraw daw l-aħħar 12 li tellajna. Fil-145 post għanna l-Per Baldacchino bin-numru M2171. Fil-146 post għanna l-Gaja Lucinda Sammut M4649. Fil-147 post għanna l-Lajla Ketkuti bin-numru M4415. Fil-post 148 għanna l-Adele Grek bin-numru M085. Fil-149 post għanna l-Teja Walker Stivala bin-numru M4735. Fil-numru 350 għanna l-Kira Farrugia bin-numru M3118. Fil-post 151 għanna l-Selena Sofi Magri Buġeja bin-numru M5093. Fil-152 għanna l-Rania Bovein bin-numru M5814. Fil-post 153 għanna l-Maja De Battista bin-numru M5523. Fil-154 post għanna l-Ilaria Bova bin-numru M5610. Fil-155 post għanna l-Lea Bajo bin-numru M5248. Fil-post 156 għanna l-Odrien Bedzina bin-numru M5681. Nkomplu bil-polza, il-numru li jmiss huwa dak M1821. Janelle Grek, Grek Janelle M1821. M5287, Kejana Bryden, Bryden Kejana M5287. M5238, Venaya Tezi, Tezi Venaya M5238. M1573, Nina Parnis, Parnis Nina M1573. M5570, Maysoon El Sadi, El Sadi Maysoon M5570. M5394, Chloe Ebeyer, Ebeyer Chloe M5394. M3566, Ember Akulina, Akulina Ember M3566. M5824, Alicia Galia, Galia Alicia M5824. M4076, Giulia Licari de Micoli, Licari de Micoli, Giulia M4076. M5309, Mariam Kakia de Giovanni, Kakia de Giovanni Mariam M5309, għanda oħta qed tapplika fil-year 4. M5743, Jael Azzopardi, Azzopardi Jael M5743. M4679, Zaya Darmanin, Darmanin Zaya M4679. Ek tellajna l-polots kollha ħanerġgħu naqraw l-aħħar 12 li tellajna. Fil-numru 157 għanna l-Janelle Greg bin-numru M1821. Fil-numru 158 għanna l-Kejana Bryden bin-numru M5287. Fil-post 159 għanna l-Jenaja Tezi bin-numru 5238. Fil-post 160 għanna l-Nina Parnis bin-numru M1573. Fil-post 161 għanna l-Mason El-Sadi bin-numru M5570. Fil-post 162 għanna l-Chloe Ebeyer bin-numru M5394.
fil-post 163 għandna lill-Amber Aquilina bin-numru M3566, fil-post 164 għandna lill-Elisa Gallia bin-numru M5824, fil-165 post għandna lill-Giulia Likari Mikoli bin-numru M4076, fil-post 166 għandna lill-Mariam Kakija De Giovanni bin-numru M5309, fil-post 167 għandna lill-Ġael Azzopardi bin-numru M5743, u fil-post 168 għandna lill-Zaja Darmanin bin-numru M4679. Dik kienet il-polza ta' parċessipazzjoni għadħul fl-ewwel sena sekondarja għal bniet. Sewwa nfakru li ħadu sehem f'din il-polza 168 applikant. L-ewwel 30 minnhom se jieħdu sehem issa fil-polza ta' l-għażla flimkien ma' applikanti oħra li huma bil-kriterju tal-impjegati, skużawni, bil-kriterju ta' skola bla kontinwità jew ta' skola jew l-oħrajn tal-impjegati ma' fi skola differenti. Dina l-polza tal-għażla issir nhar 3-18 ta' April u tibda fil-11 ta' filgħodu. Wara iktar il-qudiem fit-28 ta' April skont ir-riżultat tal-polza tal-għażla u mhux skont il-polza tal-lum imma skont ir-riżultat tal-polza tal-għażla intom tagħżlu skola għat-tifla tagħkom. Dan l-eżerċizzju isir fit-28 ta' April, isir ukoll permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni, però dikinhar nitolbu aħna wkoll l-intervent tagħkom billi inċemplulkom u tajdunna wkoll l-għażla tagħkom. Dina t-trasmissjoni dikinhar tibda fid-9:30 ta' filgħodu. Aktar informazzjoni natuwilkom anka bil-kitba aktar il-qudiem wara li ssir il-polza tal-għażla. Tajjeb, u anka bi preparazzjoni għal dina s-sessjoni ikonna laqa magħkom il-ġenituri nhar il-ħamis 27 ta' April. Din il-laqa tkun online permezz ta' Teams u tibda fl-4:30 ta' wara nofsinhar. Jien ma baqali xejn aktar li nirringrazzjakom tal-li segwejtuna u nirringrazzja wkoll il-kollegi li għandi hawnhekk fl-uffiċċju lil Damien Abela u l-Gejtu Farrugia li ħadu ħsieb l-urna lill-Sinjura Cynthia Kassar li ħadet taqra il-polots u anka tieħu ħsieb l-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja. Ma ġenbi għandi l-Sinjura Annalise Vella li kienet twaħħal il-polots kollha fuq il-listi li għandna u taħdem ukoll fl-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja fejn jassiguraw jippreparaw id-dokumentazzjoni kollha b'mod preċiż. Ma ġenb għandna l-notar Robert Aquilina li firma u timbra kull polza li għandna bir-riżultat li ġie nirringrazzjah tal-paċenzja tiegħu li għal darbohra kien magħna. U fuq il-kompjuter ukoll għandna l-Sinjura Amelia Kalleja li diġà daħlet ir-riżultat ta' dawn il-polots fil-database tagħna biex hekk aħna kif immorru fl-uffiċċji tagħna nibdew mill-ewwel naħdmu biex dan ir-riżultat intellawh kemm jista' jkun malajr fuq il-website tal-Knisja, knisja.mt fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja. Infakkar li tkunu tistgħu taraw anka recording ta' din it-trasmissjoni li għadna kif temmejna. Tajjeb, nirringrazzja wkoll il-We Media tas-sapport tagħhom, nirringrazzja wkoll uffiċjali fil-Kurja tal-Arċisqof u anka fil-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija. Nirringrazzja wkoll il-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja tal-kollaborazzjoni tagħhom. Nirringrazzja lilkom u nawguralkom lilkom u l-tfal tagħkom progress fil-formazzjoni tagħhom. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.